Ma tistax ma tkunx pożittiv quddiem liġi bħal din, hekk stqar l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin meta ppreżenta l-ħsibijiet tiegħu lill-Gvern dwar l-abbozz ta' liġi tal-malafama u l-midja li qiegħda fi proċess ta' konsultazzjoni pubblika. Il-President tal-Istitut Malti għall-Ġurnalisti Karl Wright stqar quddiem il-Ministru Owen Bonnici u Evarist Bartolo li l-Istitut laqat tneħħija tal-libell kriminali, it-tisħiħ ta' difiża l-ġurnalist, it-tneħħija tal-mandati kawtelatorji u l-kunċett ta' medjazzjoni proposta tal-IGM stess u li kienet inkorporata fl-abbozz tal-liġi. Wright żied li jilqa' l-proposta li ismijiet ta' edituri ta' siti ta' ħbarijiet online ikunu rreġistrati u suġġerixxa diskussjoni dwarha biex ikunu ċċarati xi affarijiet. Wright qal li l-Istitut jemmen li għandu jkun hemm sessjoni ta' mistoqsijiet u tweġibiet bejn il-Ministru u l-ġurnalisti biex jifhmu aħjar il-bidliet proposti. Żied li m'hemmx dubju li l-liġi saret fi spirtu li trid tpoġġi l quddiem il-professjoni ġurnalistika. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo stqar li lan tal-liġi u li ssaħħaħ il-libertà tal-espressjoni. Dwar is-suġġeriment li jkun hemm awtorità li tirregola l-midja bħal ombudsman, il-Ministru stqar li l-Gvern lest li jisma', jistudja u jikkonsidra s-suġġerimenti kollha. Sostna li l-qafas ġenerali tal-liġi u li tagħti iżjed għodod biex il-ġurnalist b'responsabbiltà jaħdem aħjar. Il-Ministru Owen Bonnici rimarka drittijiet ġodda li l-liġi qed tagħti lill-ġurnalisti. Stqar li l-konsultazzjoni pubblika hija opportunità biex jissaħħaħ l-abbozz tal-liġi.